Il-qasam tax-xogħol kien fuq nett tal-aġenda tal-mexxej Laburista waqt il-programm TX taħt it-tinda f'Ħażebbuġ. Fakkar kif l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wera li l-qatt żdied għall-aħħar 11-il xahar konsekuttiv u minkejja li l-Prim Ministru jgħid li f'din il-leġislatura ħoloq 20,000 impjieg ġdid, illum hemm iktar qatt mill-ġurnata li fiha Lawrence Gonzi sar Prim Ministru. Joseph Muscat qal li ċ-ċifri juru li f'pajjiżna hawn 4,600 żagħżugħ li m'għandux xogħol. Dan ifisser li 15% jew 15-il żagħżugħ minn kull 100 m'għandhomx impjieg. Apparti dawn l-4,600 hemm 4,600 gradwat li jinkludu persuni taħt l-40 sena li wkoll huma qiegħda. Hawnhekk il-mexxej Laburista Joseph Muscat tenna l-impenn ta' gvern ġdid favur dawn iż-żgħażagħ bla xogħol. Għandna ixxu ta' żgħażagħ illi mhumiex qegħdin jisibu xogħol, din l-ixxu jidher li l-Prim Ministru mhux konxju tagħha qiegħed jgħid li huwa irrelevanti. Nerġa' ngħid għalina li konna 4,600 żagħżugħ u żagħżugħa inkluż gradwati illi m'għandhom xogħol, għalina din hija priorità assoluta li noħolqu xogħol għal dawn iż-żgħażagħ Maltin u Awċin. Matul din il-laqgħa ta' diskussjoni ġie trattat ukoll il-qasam ta' trasport pubbliku u r-riforma li għadda minnha. Joseph Muscat tkellem dwar id-diskriminazzjoni li teżisti bejn it-tariffi li jħallsu l-Maltin għal dan is-servizz u t-tariffi jola li jħallsu t-turisti li jżuru pajjiżna. Il-mexxej Laburista mela ċara li l-persuni li hemm bħalissa fil-Ministeru tat Trasport li wħud minnhom illum huma kandidati mal-Partit Nazzjonalista kif ukoll Transport Malta iridu jerfgħu responsabbiltà tad-deċiżjonijiet ħżiena li ħadu. U dan għaliex f'inqas minn xahar il-Gvern irid jagħti spjegazzjoni lill-Kummissjoni Ewropea għaliex daħħal din is-sistema inġusta ta' tariffi. Qed nabbi bir-responsabbiltà hekk lill-Ministeru, qed nabbi bir-responsabbiltà lit-Transport Malta. Illi iva jekk nagħtaw il-fiduċja gvern xi ħajkun qed jistenna li jkollu il-ġustifikazzjoni sħiħa, ir-responsabbiltà sħiħa ta' kull min kien responsabbli sabiex issir din is-sistema ta' tariffi illi issa l-Unjoni Ewropea qed tiċċallenġja fuqha ħalli ħadd wara ma jiġi jaħsel idejh. Kulħadd irid iġor ir-responsabbiltà ta' dawn id-deċiżjonijiet li ttieħdu. Joseph Muscat għamilha ċara li gvern ġdid se jkun qed iwettaq il-proposti kollha elenkati fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Esprima l-konvinzjoni tiegħu li dawn il-proposti jistgħu jsiru għax jagħmlu parti minn roadmap ċar, realistiku u konkret. Ġifieri jien mhux ħaniġi hawnhekk noqgħod iwettkom ċertu affarijiet u mbagħad 5 snin oħra jekk nagħtaw il-fiduċja irrid noqgħod niġi nivvinta l-iskużi għaliex ma sarux. Aħna ħanibdew it-triq, ħanagħmlu dak kollu possibbli, imma dak li qed ngħidu aħna what you see is what you get u dak li qegħdin nipproponu żgur ħajkun qiegħed jitwettaq. Temi oħra li ġew trattati kienu tnaqqis fl-income tax bil-mexxej Laburista jiddikjara l-impenn ta' gvern ġdid li jwettaq it-tnaqqis kollu. Tem b'appell lill-elettorat biex nhar id-9 ta' Marzu jmur jivvota kemm jista' jkun kmieni għaliex dan ikun qed jgħin lill-Partit Laburista fil-ħidma tiegħu. Issa wasal il-mument tal-prova. Wasal il-mument mhux biex minflok il-blu jkun hemm l-aħmar, imma wasal il-mument illi narmu għal kollox il-politika tal-passat u mmorru għal politika li taqqat, immorru għal stil ta' tmexxija illi verament jista' jmexxi l-qudiem dan il-pajjiż.